ġiet fit-tmiema tfittxija ta' kważi 48 siegħa żagħżugħ ta' 29 sena li s-sibt li għadda niżel jowm fl-inħawi ta' fejn il-ħofra fl-aħrax tal-Mellieħa limiti ta' Torri l-Abjad. Il-katavru tal-barrani nstab kważi 2 mili il-barra mill-punta tal-aħrax tal-Mellieħa u skont il-pulizija ittella mill-baħar għal ħabt tal-11 ta' 2 filgħodu. Il-ġisem bla ħajja ta' żagħżugħ mill-Bangladesh li jismu Xando Kamonashix iddaħħal ftit aktar tard fuq l-art permezz ta' petrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta u tniżżel fuq il-moll tal-Marfa. Hemmhekk ġie identifikat bħala żagħżugħ ta' 29 sena li kien intilef fil-baħar is-sibt li għadda. Miegħu dakinhar kellu żagħżugħ ta' 21 sena mill-Bangladesh li kien ukoll sab ruħu f'diffikultà fil-baħar iżda kien irnexxielu jitla'. It-traċedja seħħet is-sibt li għadda għal ħabta tal-4 f'jum li kien iddominat brieħ u baħar qawwi. Il-barranin kienu spiċċaw f'diffikultà qalb il-baħar imqalleb bliżar fosthom jirnexxielu jitla' l-art, madankollu l-ieħor ma rnexxilux. Ma' żgħażagħ kien hemm 2 oħra li baqgħu fuq l-art. It-tliet żgħażagħ ingħataw assistenza medika minħabba li kienu qed isofru minn xokk kbir. Iż-żagħżugħ ta' 21 sena ttieħed l-isptar Mater Dei biex jingħata aktar kura. Dwar il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat Charmaine Gallia.